L-Awtorità tal-Gaming ilha kważi 4 xhur topera bla bord tal-Gvernaturi. Din l-aħbar ħarġitha Times of Malta fejn qalet li dan il-bord ilu ma jiltaqa' għal 4 xhur. Għalhekk affaċċjajna l-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri b'din is-sitwazzjoni xejn feliċi. L-Awtorità tal-Gaming ilha l dawn l-aħħar 4 xhur bla bord tal-Gvernaturi. Għaliex? Sejjer żbalta. Għandek żball. Storja li ħarġet l fuq Times, ġifieri qed tiċħad din l-istorja. Għandek żball. Iċċekkja l-medja kollha. Tiċħad l-istorja li fuq Times? Għandek żball. Iċċekkja. Grazzi. Iżda Xkembri qed jaħbi l-verità preżentament f'dan il-bord il-qija hija waħda sħuna kif sorsi tagħna qalulna li hemm institutional breakdown b'qasma bejn numru ta' fazzjonijiet antiki flimkien ma' dawk li huma ġodda. Ir-rapport fit-Times kompla li l-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat intervjena biex jipprovi taffi d-diviżjonijiet bejn iż-żewġ naħat. L-OPM qal li l-informazzjoni dwar dan il-bord se tingħata fil-jiem li ġejjin biex jirriflettu r-ristrutturar reċenti. Silvio Xkembri iżda qalilna li għandna żball. Għandek żball. Iċċekkja. Grazzi. Biex bekk spiċċa anki prova jgiddeb lil Kastilja.